Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jaħdem għal kwalità tal-ħajja. F'attività politika fl-imsida Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista b'umiltà qed jippreżenta proposti konkreti u pjan ċar kif jista' jtejjeb il-qagħda taċ-ċittadini fil-lokalità tagħhom fil-pajjiż u fuq livell Ewropew. Il-kap Nazzjonalista tkellem dwar il-kisbiet li qal jiġu b'impenn sħiħ u b'imħabba li l-Partit Nazzjonalista għandu lejn il-poplu Malti Wawċi. Semma fost oħrajn kif bis-saħħa tal-membru tal-Parlament Ewropew David Casa ġab direttiva dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Dwar l-ambjent, Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jippreżenta pjan b'saħħtu biex itejjeb il-kwalità tal-ambjent inkluż dak urban u l-ispazju pubbliku jibqa' tal-poplu. Ikkritika l-Gvern li rid jagħmel il-bajja ta' Marsa Scala Yacht Marina li qal ma saritx bis-saħħa tal-għaqdiet mhux governattivi u l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Grech elenka wkoll proposti fil-qasam ta' trasport u traffiku fosthom l-użu tat-teknoloġija u oħrajn għaż-żgħażagħ u għal-għawdex li għandu priorità differenti minn ta' Malta. F'dan il-moment storiku, Dr. Grech qal li l-pajjiż qed isejjaħ biex il-poplu joħroġ jivvota l-koll bħala aħwa Maltin u temm jappella biex nhar is-Sibt li ġej il-poplu jieħu l-ewwel pass lejn il-bidla li tista' sseħħ biss b'vot lill-Partit Nazzjonalista.